Ftit tal-xhur ilu inħatar chairman ġdid għal Yachting Malta, Jonathan Borch. Yachting Malta li hija entità bejn il-Gvern u anke l-Malta Royal Yacht Club. Dan hu li jkabbar dejjem iktar l-isport tal-Ibbordjar u anke tagħti opportunitajiet lill-baħħara Maltina. Ħadd l-opportunità biex fil-bidu tas-sena ġdida 2023 nitkellem ma' Jonathan Borch dwar il-ħatra tiegħu u anke l-proġetti li għandha Yachting Malta. Jena ovvjament ġej mill-industrija marittima kummerċjali u ili naħdem f'din l-industrija għal dan l-aħħar 38 sena. Dan l-aħħar ġejt iffaċinat biex nieħu din il-kariga bħala chairman tal-bord tad-diretturi tal-Yachting Malta u peress li il-yachting huwa parti mill-cluster marittimu kien ta' interess għalija li nieħu din il-pożizzjoni u kien ta' challenge ukoll biex naħdmu f'dan is-settur daqshekk interessanti li huwa importanti għal Malta vis-à-vis il-yachting u l-industrija marittima. U ovvjament aċċettaj din il-kariga u għandna ħafna xogħol x'nagħmlu, sar ħafna xogħol. U hemm iżjed xogħol x'nagħmlu fl-industrija tal-yachting u tal-ibbordjar. Qabel nibdew insemmu dan ix-xorda u l-proġetti, forsi wkoll fil-qosor nispjegaw Yachting Malta x'inhi eżattament, hija entità bejn il-pubbliku u l-privat. Eżattament. Il-Yachting Malta ġiet inkorporata fit-2015. Hija public private partnership bejn il-Gvern ta' Malta u l-Royal Malta Yacht Club. Il-Yachting Malta hija plattaforma biex tgħin u nagħtu ċertu sponsors lil ċertu organizzazzjonijiet li qed jorganizzaw attivitajiet tal-ibbordjar f'Malta fejn wieħed jipparteċipa u l-Yachting Malta tgħin fi sponsorships biex isiru dawn l-attivitajiet. Hemm ħafna attivitajiet li kif taf inti tisiru ġewwa Malta u attivitajiet oħrajn li aħna inħarsu lejhom biex nattrattawhom u nġibuhom lejn Malta. Ovvjament għandna ħafna tipi ta' attivitajiet li organizzajna u qed norganizzaw, ma nistax insemmihom lok kollha, imma dawn kollha iġibu magħhom pajjiżi diversi mill-Ewropa saħansitra anki il-ħana l-Ġappun u t-Tajlandja. Fejn ovvjament dawna jiġu kollha Malta, aħna ngħinu fil-loġistika kemm ukoll fl-sponsor biex ikunu jistgħu jittellgħu dawn l-attivitajiet u dejjem naraw l-importanza ta' dawn l-attivitajiet se jġibu bħala revenues lil Malta. Qed ngħidu revenues mhux flus, qed ngħidu il-bandiera marittima Maltija fejn se noħduha internazzjonalment. Mela naf li għandek lista sħiħa ta' xogħlijiet proġetti li Yachting Malta ħadmet u qed taħdem fuqhom. Forsi nsemmu xi wħud minnhom. Mela, l-aħħar proġett li kellna kien il-Yacht Racing Forum li sar f'Novembru li għadda. Il-Yacht Racing Forum ġab networking qawwi ġewwa pajjiżna. Kenna diversi nies importanti għal dan il-forum u ħadna riżultati tajbin ħafna. Riżultati bħal titkellem mal-parteċipanti li parteċipaw f'dan il-forum fejn jgħidulek aħna illum qed inħarsu lejn Malta biex ikun il-port tagħna għad-destinazzjoni li jmiss. Issa bħala Yachting Malta kif taf inti Mario, waħda mill-attivitajiet importanti ġewwa pajjiżna li toħodna fuq il-mappa internazzjonali hija ir-Rolex Middle Series. Li inti ilek is-segwija għal dażmin kollu u kemm il-darba kellna
l-okkazjoni li nintaqaw f'xi attività tal-Rolex Middle Series. Però importanti li tkun taf li dan l-aħħar il-Yachting Malta għamlet studio biex tara eżattament il-Rolex Middle Series xes iġġib ġewwa pajjiżna. U ħriġna an expression and call for an expression of interest and call for quotations u ħtarna ferm li tispeċjalizza dan it-tip ta' studio u ħadna r-riżultat li il-Malta il-Rolex Middle Series fil-window period tagħha ta' ġimgħtejn minn meta jibdew jaslu il-yacht saw Malta sakemm imorru fuq l-start line u jagħmlu t-tiġrija u l-korsa tagħhom jirritornaw Malta bil-Prize Award Ceremony li toħodlok window period ta' ġimgħtejn ħadna r-riżultat li din qed iġġenera 4.7 million fl-ekonomija ta' Malta. Issa plassek għandna attivitajiet oħrajn li ma jiġġenerawx dan il-flejjes li tiġġenera ir-Rolex Middle Series, imma qed jiġġeneraw isem Malta f'pajjiżi oħrajn. Jonathan, fil-futur immedjat proġetti forsi partikolari li ħadkun tifukaw ħafna fuqhom? Ara, bħalissa dna kemm nillonċjawu il-proġett tal-Viva Malta. Kif taf inti hija n-National Sailing Boat, għadna kemm nillonċjawha fil-ġimgħat ilu, preparajnija, illonċajnija, dina se tingħata issa il-Sports Malta, fej ġejja immanaġġjata mill-Sports Malta u mill-Sailing Federation. Huwa proġett interessanti ħafna, hija l-ewwel darba li Malta għandha il-bastiment nazzjonali tagħha. Blisem ta' pajjiż. Blisem ta' pajjiżna, Viva Malta. U se tkun il-bastiment l-ambaxxatur li qed tirrepreżenta il-pajjiżna fl-isports tal-Ibbordjar. Għandna programm intensiv għaliha, però qed isiru ċertu final touches fil-preparazzjoni tagħha u minn hawn ftit żmien ieħor inkunu nistgħu indawlu u naraw il-Viva Malta tikkompeti f'regattas Ewropej bikru Malti kru nazzjonali bil-bandiera marittima Maltija.